u d-distrett il-lokalità tal-Birgu. Il-Birgu il-rebbiħa tax-Shield. Il-Birgu rebħu r-regatta tradizzjonali tiegħhom bil-Vitorja għat-tielet darba fl-istorja tagħhom. Dan hekk kif ġew l-ewwel f'kategorija A total ta' 62 punt. Wara fit-tieni post ġew l-Isla, total ta' 60 punt u fit-tielet post ġew Bormla, total ta' 42 punt. Dan fil-waqt li kategorija B intrepet minn Bormla hekk kif ġabu total ta' 48 punt. Fit-tieni post ġew l-Kalkara b'total ta' 44 punt u fit-tielet post Marsamxett ġew b'total ta' 40 punt. It-tellieqa tan-nisa intrepet ukoll mid-distrett tal-Birgu. Din ir-regatta ħadu semt minn distretti li huma il-Birgu, l-Isla, Bormla, il-Kalkara, Marsamxett, Birzebbuġa, il-Marsa u s-Siġġieri. Fost il-briju li kien hemm meta tħabbar ir-reb tax-Shield lil Birgu, ħadna l-ewwel kummenti lil Ġerar Dellul fejn qalilna xi tfisser għalihom din ir-rebħa. Għal kif din ir-rebħa wara 40 sena jieħdu x-Shield weħedhom u anke qasmuha ma' Bormla s-sena l-oħra, il-qaddiefa ħadmu ħafna u baqgħu jemmnu sal-aħħar mumenti. Kemm is-sena l-oħra ħadni nofs kull wieħed ma' Bormla, però li terbaħ waħdek hija xi ħaġa tajba inkredibbli u qed nimmaġina li ħammorru hemm issa kif nidħlu hemmhekk naraw in-nies kollha tal-Birgu jilqgħuna ovvjament ferħanin żgur daqsna jew anke iktar minna. Ħadmu hemm ħafna nies li ħallejna warajna baqgħu jaħdmu sal-aħħar tiġrija, jfaraw jiġbdu d-dajjes u din ir-rebħa niddedikawha għal dawk kollha li b'xi mod għenu fil-preparamenti u fit-tmexxija tal-klabb, speċjalment il-Dizmo Attarti, President tagħna, illi mingħajru naħseb illi daw il-momenti daqshekk sbieħ ma konniex ingawduhom.